Dan huwa gvern li dawwar paġna totalment ġdida f'pajjiżna. Gvern li jħoss il-polz tal-poplu u jaġixxi. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-programm Arena. Aħna ġejna eletti biex inkunu differenti. U ħankomplu nkunu differenti. Inkunu differenti bit-timing li naslu aħna, bis-sistema li naslu aħna, wara li nixtarru l-fatti, wara li nixtarru l-affarijiet kif huma, x'jaħsbu n-nies, l-impressjoni li għandhom in-nies, u dik tkun id-differenza ħatibqa' tidher matul din il-leġislatura u kalla jrid jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja fil-leġislatura ta' wara. Dan għal kuntrarju tal-attitudni li kien imdorri biha l-pajjiż fejn il-gvern kien jinjora leħen il-poplu. Nisimgħu mingħajr superbja u din hija differenza bejn il-gvern ta' qabel u dan il-gvern ta' qabel kien jgħidlek dak perċezzjoni, ħallihom ħajmorru jipprotestaw, ħammur nivvota bil-qalb favur il-kontijiet tad-dawl tal-ilma. Dak kien insieħ il-kont fl-Iżvizzera biżball u ma nagħmlu xejn. Le, aħna ngħidu, nisimgħu, narblu, naraw x'inhuma il-fatti, naraw x'inhuma l-impressjonijiet tan-nies għax anke l-impressjonijiet tan-nies huma importanti u nieħdu l-azzjoni. Jien Prim Ministru jekk xejn ħadd l-azzjonijiet. Fid-dawn il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jipprova jsaħħan l-irjus u jiżra l-firda fost il-poplu, il-Prim Ministru b'reazzjoni kontrastanti appella għas-serenità fost il-pubbliku. Simon Busuttil jista' imur quddiem il-qorti kif hija fil-libertà li jagħmel stqarrijiet anke jekk jista' qiegħed jikkummenta dwar każ illi qiegħed sub ġudice, ma fl-aħħar mill-aħħar responsabilità tiegħi bħala Prim Ministru huwa illi nara illi l-postijiet tax-xogħol jibqgħu jinħolqu li l-ekonomija tkompli tikber, l-affarijiet ikunu sejrin tajjeb f'dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru refera wkoll għall-attakk vjolenti li seħħ fuq il-ġurnalisti li kienu qed jagħmlu dmirhom jippruvaw isaqsu barra l-bini tal-qorti. Xena li fi kliem Joseph Muscat ma tibatx sinjal tajjeb. Aċċettabbli meta suppost biex ngħidu hekk dimostrazzjoni dwar nifhem jien libertà tal-espressjoni spiċċat b'attakk fuq persuni li kienu hemmhekk sempliċement jagħmlu xogħolhom. Inti ġieli rajtni inkun biex ngħidu hekk imdawwar b'ġurnalisti kemm il-darba mhux l-ewwel darba jkun hemm numru minnhom li jkunu insistenti mhux ħażin. Nipprova inwieġeb kemm nista'. Fil-waqt li stqar li lilin mit-tfixkil li qed isib pajjiżna mill-Oppożizzjoni u kulħadd għandu dritt li jipprotesta, il-Gvern se jibqa' iffukat fuq xogħlu. In-nies mhux ħajjiklu bil-protesti. In-nies ħajjiklu bil-ġid illi rridu noħolqu. U dak huwa l-ewwel xogħol tiegħi ta' kuljum kien hekk u hekk u ħajibqa' hekk għas-sentejn u nofs ġej.